ġudarek l-asfur jammar xuttafa tibni l-bejta taħħa tantiħor nistkan bdejn artalek mulej sultan u għallatijaj kan jaziz għaddar tijak mulej alla tas-sema ruħi tinfena u tixxenna għat-tempju tijak o Alla. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, ammen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti l-ewwel nett nixtieqilkom l-għodwa it-tajba, illum it-23 ta' Novembru jistgħu jsiru żewġ tifkiriet, it-tifkira ta' San Klement l-ewwel, Papa u Martri, u ta' San Kolumbanu, Abbati. Xtaqt nagħmel it-tifkira ta' San Kolumbanu llum. San Kolumbanu twieled f'Leinster fl-Irlanda madwar is-sena 540. Wara l-istudji tiegħu qabad ħajja monastika. Fetaħ monasteri fi Franza u fl-Italja u miet fil-monasteru ta' San Pietru f'Bobbio fis-sena 615. Nixtieqek nitolbu bl-interċessjoni tal-Qaddejs Irlandeż l-ewwel nett tal-Irlanda u għall-Knisja fl-Irlanda hekk nafdawha f'riġlejnhom tagħna tas-sema dal-poplu li tant qoss il-fidej u tant għamel ġejt permezz ta' ħafna missjonarji u li l-Knisja u xekk u l-pajjiż għaddew minn diversi kriżijiet nitolbu ħafna għalihom biex il-mulej jgħinhom ħa ma jitilfu xi sbuħija tal-fidi jekk l-irċevew u li taw li l-Knisja tant numru kbir ta' qaddisejn. Nitolbu għall-Ewropa kollha bl-istess mod eżis ħuti. L-Ewropa li kienet Ewropa nisranija xi darba, illum ma nistgħux ngħidu hekk iktar. U xekk nitolbu li l-Ewropa terġa' tara fi sbuħija tal-fidi, sbuħija ta' Ġesu, sbuħija ta' Ġesu, kemm hu sabiħ li jkollna lil Ġesu f'ħajjitna. Nitolbu wkoll għal ħajja monastika. Hekk il-bambin forsi jbierek, il-mulej jbierek lil pajjiżna b'ħajja monastika maskili tal-irħieb ngħidulhom mhux hekk. Għandna monastiċi femminili iżda m'għandniex monaċi maskili f'pajjiżna. Nitolbu forsi min jaf xi darba l-mulej jogħġbu ibierek il-Knisja tiegħu bil-preżenza tant qawwija ta' monaċi tarħieb li żgur li jkunu għalina ta' challenge fil-ħajja spiritwali tagħna. Ma nistgħux illum ma ngħidulux grazzi lill-mulej ta' tax-xita eżis ħuti. Forsi ftit nistgħu nimmaġinaw xi ġifieri, issa bdejna nistgħu nimmaġinaw xi ġifieri ma jkollniex xita. Il-kampanja tagħna wasal da żmien u għadha nixfa qoxqox isa deżert. Issa il-bambinit f'ġimgħa jew ftit iktar tinbidel mill-lejl għan-nar, mhux miraklu dak kien kunu kapaċi narawh u napprezzawh mhux miraklu eżis ħuti. Ejjew nitħejjew għal din l-Ewkaristija billi fi skitt ta' qalbna nitolbu maħfra lill-mulej. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għall-irwieħ ta' ħutna il-mejtin kollha tal-familji Ċefaji u Magru. Nitolbu. O Alla, Inta qatt b'mod tal-għaġeb San Kolumbanu il-ħeġġa għat-tixrid tal-Evanġelju mal-imħabba għal ħajja monastika bit-talb u l-eżempju tiegħu. Għatina li nħabirku biex infittxu lilek fuq kollox u nkabbru l-att ta' dawk li jemmnu fejk bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb tal-Makabejn.
F'dak iż-żmien waslu fil-belt ta' Modin il-messaġġiera tas-Sultan bl-inkarigu li jġelu n-nies jitilqu r-reliġjon tagħhom u jordnawlhom li joffru s-sakrifiċċji. U ħafna mill-Iżraelin resqu lejhom, imma Matatija u wuliedu inġemgħu għalihom waħedhom. Imbagħad il-messaġġiera tas-Sultan daru lejn Matatija u qalulu: Int il-kap f'din il-belt, bniedem kbir u taġieħ, imdawwar b'uliedek u ħutek. Mela ibda int l-ewwel wieħed u għamel dak li jordna s-Sultan, bħalma għamlu l-ġnus kollha, l-irġiel ta' Ġuda u dawk li baqa' Ġerusalemm. Hekk tkun int u wuliedek fost ħbieb is-Sultan, onorati b'rigali tad-debb u l-fidda u doni oħra. Imma Matatija olla leħnu u wieġeb: imqar jekk il-ġnus kollha li qegħdin taħt il-ħakma tas-Sultan jisimgħu minnu u kull wieħed minnhom iħalli r-reliġjon ta' missirietu u joqogħdu għall-ordnijiet tiegħu, jiena uliedi u ħuti nibqgħu mexjin skont il-patt ta' missirietna. Ħażin għalina jekk nitilqu l-liġi u l-kmandamenti, ma nisimgħu qatt minn kliem is-Sultan u ma nitbedux mir-reliġjon tagħna lejn ix-xelluk jew lejn il-lemin. Kif temm dan id-diskors, wieħed ludi ħareġ quddiem kulħadd biex joffri s-sakrifiċċju fuq l-artal f'Modin skont id-digriet tas-Sultan. Ma li raħ Matatija xel bil-għadab u tqanqlu ġew inieħ u far bil-qilla kif trid il-liġi u bġirja waħda mar għal fuqu u qatlu fuq l-artal. Fl-istess ħin qatel il-messaġġier tas-Sultan li kien qiegħed jisfurzhom biex jissagrifikaw u ġarra fl-artal. U xel biż-żelu għal-liġi bħalma kien għamel fin-Naħas lil Zimri bin Salu. U Matatija imbagħad beda jgħajjat mal-belt u jgħid bleħenoli: kull min hu għajjur għal-liġi u jrid jibqa' jżomm il-patt joħroġ warajja. U ħarapu u wuliedu lejn il-muntanji u ħallew warajjhom kull ma kellhom fil-belt. Imbagħad ħafna li kienu jħobbu s-sewwa u d-dritt niżlu fid-deżert biex joqogħdu hemmhekk. Il-kelma tal-Mulej. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Alla, il-Mulej Alla tkellem u sejjaħ l-art, minn fejn titla' x-xemx sa fejn tinżel, minn Sijon il-ġmil tagħha, Alla wera id-dija tiegħu. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Iġimgħu l-ħbiebi qudiemi li jagħmlu patt miegħi bis-sakrifiċċju u jħabbru smawijiet il-ġustizzja tiegħu għaliex Alla nnifsu jagħmel il-ħaq. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Għati l-Alla sakrifiċċju ta' rat il-ħajr u rod lill-għoli l-wedit tiegħek imbagħad sejjaħli f'jum idwejjaq jien neħilsek u int tweġibni. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Illum la twebsux qalbkom, iżda isimgħu leħen il-Mulej. Alleluja. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu wasal qrib il-belt ta' Ġerusalemm u kif ra beda jibkija u jgħid: mhux li għaraft imqarint ukoll f'dan il-jum x'inhu ta' ġejt għalejk. Imma issa dan moħħbi minn għajnejk. Għax għad jiġi żmien fuqek meta l-edewwa tiegħek idawruk b'rampa u jgħalquk minn kull imkien u jrossu fuqek minn kull naħa u jġarfu lilek u lil uliedek fejk.
u ma jħallux fik ġebla fuq oħra tal-li ma rafx iż-żmien ta' żjara li saritlek. Il-kelma tal-mulej bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Eżis ħuti ma niskantax jiena li kultant il-kelma talla tħawadna u xek. Per eżempju, l-ewwel qari tal-lum mill-ktieb tal-Makkabejn u mhux biss qari li fih ċerta vjolenza. Ħanejdu hekk kien żmien ta' vjolenza sfortunatament. Meta Alessandru l-Kbir u xek Alexander the Great famous ħafna u xek kien Maċedoni mill-inħawi tal-Greċja tal-lum biex ngħidu hekk. Rebaħ id-dinja kollha f'qasir żmien, akkwista l-art imqazza bi gwerra l-art imqazza fis-sena 333 qabel Kristu u xekk u kompla sejjer u f'qasir żmien rebaħ id-dinja kollha magħrufa ta' dak iż-żmien. Però mbagħad f'qasir żmien maratu miet kienet għandu xi 32 sena. U qabel miet is-saltna enormi tiegħu qassama lill-ġenerali tiegħu li marru mbagħad ħadu it-territorju f'idejhom u ma tantx użaw rispett kbir ħafna minnhom lejn in-nies tal-post, fosthom l-art imqazza. Beda għaddej iż-żmien u d-dixxendenzi tagħhom għamlu l-istess u dal-ktieb tal-Makkabej jirrakkontalna żewġ kotba tal-Makkabejn jirrakkontawna l-istorja ta' min xi xadda l-poplu f'dan iż-żmien. Fosthom dawn kienu ppruvaw idaħħlu l-qima lill-allat pagani kif rajna. U ħafna mill-poplu ta' Iżrael mill-biża' b'hemm min maħkum mill-biża', b'hemm min rid jintoġob mal-awtoritajiet, ċedew għal pressjoni tal-awtorità ġdida tagħhom ħanejdu hekk u x'hekk. Però mhux hekk għamel Mattatija fil-belt ta' Modin kif rajna llum. Ovvjament Mattatija ma għamilx sewwa li qatelta. X'inral dak il-ludi kważi sfidaħ, ludi bħalu imur joffri s-sagrifiċċju lill-alla pagan u ħareġu qatlu koll il-messaġġier tas-sultan, skużawni, ma għamilx sew. Kif nafu aħna li ma għamilx sew, eżis ħuti? Ġesu. Mingħajr Ġesu eżis ħuti ir-reliġjon issir oppressjoni ta'. Mingħajr Ġesu il-bniedem jibda jiġġustifika l-qtil biex jimponi dak li jemmen fieħu u x'hekk. Tinsewx li xi forma ta' reliġjon kienet teżisti sa minn meta kien hemm intelligenza f'moħħ il-bniedem. Il-bniedem jirraġuna u jgħid mix-xejn ma jiġi xejn, jekk hawn id-dinja u hawn is-sema u hawn kull ma fija, xi ħadd trid jagħmel dan kollu. U beda jivvinta modi kif iqim lil dak xi ħadd jew xi wħud u x'hekk li ħalaq kull ma jeżisti. Ma neskludux jagħmel żbalji l-bniedem fit-tiftixa tiegħu lejn Alla, però quddiem dal-bniedem li jfittex il-Alla, Alla oġbu jersaq leħ. U l-Bibja tirrakkontalna din l-istorja ta' Alla li jersaq lejn il-bniedem, jibda juru ruħu bil-mod il-mod, però kif tgħidilna l-ittra lill-Lowt fil-milja ta' żminijiet, Alla bagħat il-libnu stess. Min jistgħu jurina min hu Alla, min hu l-bniedem u x'irid Alla minna iktar minn Ġesu u x'hekk ħadd. Allura iva anke fit-Testament il-Qadim u fil-Bibja hemm mentalitajiet li ovvjament aħna ma nistgħux naċċettawhom, aħna ma nistgħux naċċettaw il-vjolenza f'isem Alla, hija kontradizzjoni. U dan min qalulna? Ġesu, nerġa' ngħid. Mingħajr Ġesu eżis ħut il-bniedem ifallita. Ġesu għall-ġebla tax-xewka, meta tkun tibni ħnejja, hekk tittirfed kull ġebla sa ma tasal fl-aħħar ġebla u x'hekk. Imbagħad xi tpoġġi l-aħħar ġebla tirfed kollox, tneħħi l-armal u l-ħnejja żżomm f'posta. Dik hija l-ġebla tax-xewka l-aħħar ġebla. Dik il-ħnejja hija l-bnedmejn, aħna l-bnedmejn. Li mingħajr Ġesu il-ġebla tax-xewka. Inġarfu kollox. Infarku lilna nfusna u x'hekk. U lill-leżis tagħna u lid-dinja ta' madwarna. Kif qed jiġri f'ħafna postijiet fid-dinja tal-lewm għax dinja li ma tix temmen f'Ġesu, ma trix taċċetta lil Ġesu. U dan ġara anke fi żmien Ġesu kif smajna fl-Evanġelju tal-lum. Ġesu f'dal-vjaġġ riesaq lejn Ġerusalemm u x'in wasal Ġerusalemm jibkija lil Ġerusalemm. Għaliex? Għax webset rasa ma rriditx taċċettah. U b'konsegwenza tar-ras jibsa tagħha kienet se tgħaddi minn esperjenza tal-biża'.
Kif fil-fatt ġara fis-sena 70 meta r-Rumani b'armata kbira jiġu mxebbejn mill-poplu ribelli, l-poplu ta' Iżrael, u jagħmlulu gwerra u jeqirduh darba l dejjem sewwa jiġifieri joqtlu partita Lot u xekk il-bqija jaħduhom fl-eżilju u l-fatti il-poplu ta' Iżrael spiċċa mill-art tal-Palestina ngħidula hekk aħna u xekk mis-sena 70 sas-sena 1948 meta reġa' twaqqaf l-Istat ta' Iżrael. Eżisħuti dan kollu x'ifisser għalina. X'responsabbiltà kbira għandna aħna li nemmnu f'Ġesuta. Allura r-reliġjon tagħna hija aħjar mill-oħrajn iva hija. Mhux għax aħna għandna biex niftaħru tajja u nitkabru, imma xi r-rigali tagħna Alla tajjinna il-fidi tagħna. U mhux tal-li m'għandniex biex nitkabru, għandna biex inħossu r-responsabbiltà kbira li għandna, eżisħuti. Għandu jkollna rispett kbir lejn l-oħrajn, għax ħafna ma jifhmuhiex din. Forsi m'għandhomx possibilità li jifhmu li Ġesu huwa l-uniku Salvatur. Imma ma jkunx hawn xi ħadd jaħseb jew jgħid li r-reliġjonijiet huma kollha l-istess, ta' jkun jagħmel froġa kbira. Għax jekk ir-reliġjonijiet huma kollha l-istess, mela bihom u mingħajrhom xorta. Jekk kollha l-istess, mela anke min m'għandux reliġjon sewwa wkoll. Le, Ġesu huwa l-uniku Salvatur. U aħna li rċevejna dan id-don sabiħ tal-fidi tagħna għandna responsabbiltà kbira quddiem Alla, mhux biex nitkabbru, ikun jagħmel żball enormi min jitkabbar, laqqas biex nimponu fuq ħadd, imma biex nipproponu bi kliemna u bil-fidi tagħna aħna nipproponu lid-dinja il-fidi sabiħa tagħna. Ħanidulu grazzi bil-qalb lil Ġesu llum ta' dan id-don tal-fidi, u ejjew eżisħuti nagħmlu mpenta, ħanejxu ħajja nisranija vera. Aħna min jarana irrid jgħid xi ġmiel ta' fidi. Hekk irrid ngħix jien. Min jarana kif ngħixu. Mu bil-bieqfa jogħġobkom. Aħna u niftakru llum fil-ħeġġa missjonarja ta' San Kolumbanu, ħeġġa li waslitu biex iħalli l-Irlanda, pajjiżu, u jmur fi Franza u l-Italja. Ħajwaqqaf qatt ta' monasteri nitolbu li jkollna l-istess ħeġġa tiegħu għal kobor tas-saltna ta' Alla. Qawwi fil-Knisja tiegħek l-ispirtu missjonarju li kebbes lil San Kolumbanu u lil sħabu biex illum ukoll bħalma ġara fi żmienu għad kbir ta' qalbina jinxterdu mad-dinja biex iwaqfu is-saltna tiegħek fost il-bnedmejn. Nitolbu. Sejjaħ mill-ġdejt għal ħajja sħiħa skont l-Evanġelju lill-ġnus tal-pajjiżi li fihom San Kolumbanu, jiġifieri l-Ewropa kollha, ħabbrek biex juri l-ġmiel glorjuż tas-saltna tiegħek. Nitolbu. Biet mill-pajjiżi li raw il-ħidma ħerqana ta' San Kolumbanu u mid-dinja kollha, kull biża ta' gwerra u ta' erda biex ikollna ħajjitna msettqa fis-sliem u nitolbuk ibgħat il-paċi fid-dinja kollha. Nitolbu. Għati l-mistriħ ta' dejjem lil qaddija tiegħek li għalihom qed noffru s-sagrifiċċju tal-quddiesa u lil ħutna l-mejtin kollha. Nitolbu. Għatina li fuq l-eżempju ta' San Kolumbanu nitalmu nfittxu lilek fuq kollox u bl-imġiba tajba tagħna inħajru lil kull min jiltaqa' magħna jgħix ħajja verament nisranija. Nitolbu. Grazzi mulej għax-xita li battinna. Nkomplu nitolbuk ibatinna xita tal-art li ardna tant teħtieġ u biet u xekk il-tempesti li għamlu ħsar minn pajjiżna minn kull imkien. Nitolbuk mulej għal paċi fid-dinja, nitolbuk biex jekk jogħġbok, jekk kien irrida tiegħek kbierek il-pajjiżna forsi anke l-għawdex tagħna bi preżenza monastika, maskili u femminili, jekk kien irrida tiegħek. U fiskiet nofrulek it-talbit tagħna, niftakru f'eżisħutna li jsegwu dil-quddiesa permezz tat-television u mezzi oħra ta' komunikazzjoni soċjali, eżisħutna anzjani morda u persuni bi bżonnijiet speċjali nitolbu għalikom li tieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, nitolbu għal dawk kollha li jitolbuna nitolbu għalihom u għal dawk kollha li jeħtieġu t-talb tagħna, fiskiet nofru t-talba tagħna. Mulej Alla li tista' kollox. Fġieħ il-merti kbar ta' San Kolumbanu għamel il-ġnus insara kollha jibqgħu jożżu l-wirt glorjuż tal-fidi nisranija li ħallewlhom missirijiethom bi Kristu siedna.
Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru dan l-ilma u mbejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Il-qana mulej Alla tagħna qum li uniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej żuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla li tista' kollox ixħet il-ħarsa tiegħek lejn il-vittma li se noffrulek fit-tifkira ta' San Kolumbanu u għamel li nfasslu ħajjitna fuq dak li qegħdin nagħmlu fiċ-ċelebrazzjoni tal-misteru tal-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l fuq. Niżu ħajr lil mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew mulej missier Għaddejs. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax fil-qaddisejn li kkonsagraw ruħhom għal Kristu minħabba s-saltna ta' smewiet jixraq infaħru lilek għal providenza tiegħek tal-għaġeb. Għax bijen terġa' ssejjaħ lil bniedem għal qdusija li fija sawwartu fil-bidu u ddewqu minn issa d-doni li bijhom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu siedna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla għeda. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjinata biex minn rajħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu noffrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek
u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għal ħutna il-mejtin kollha tal-familji Ċefaji u Magru. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli San Kolumbanu u Abbati u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħaresx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li inti trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu kunu jiswew lilna li ser nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħniena tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjien dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni. Dem ta' Kristu.
Kemm tassew għandna x'ngħidulu grazzi lil Mulej, eżis ħuti għal din l-Ewkaristija għax-xita li bagħtilna, però fuq kollox mhux hekk li tina grazzi li nirċevuh ġewwa fina llum il-ħames. Ħanejdu talba sabiħa hekk, nitolbu l-Ġesu jqaddisna u li permezz tagħna jasal għand l-oħrajn. Dik hija l-missjoni tagħna. Ruħ ta' Kristu, qaddisni, ġisem ta' Kristu, salvani, dem ta' Kristu, ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu, aħsinni, passjoni ta' Kristu sabbarni, o Ġesu ħanin, ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġewwa ħdanek il-qani biex mal-anġli u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej, bis-saħħa ta' dan il-misteru, wettaq lil qaddejja tiegħek fil-fidi vera li għalija San Kolumbano ħabbrek bla eda tul ħajtu kollha, għamel li kull imkien nagħtu xhieda għalija bil-kliem u bl-emejl bi Kristu Siedna. Ħanejdu flimkien tleta f'Marijiet fġieħ 3 ijiem li l-ġisem Tomna Marija dan fil-qabar kif talbitna Omna Marija u xek minn das-santwarju. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, mbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, mbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, mbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalf d-dinja mingħajr teba, il-Mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox il-Missieru Liban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll.